L-art li fuq ambena l-Akwarju Nazzjonali fil-Qawra li jistmata li tiswa 15 miljun euro ingħatat bla ebda obbligu taħlas minn Gvern Nazzjonalista lil kuntrattur lura fl-2011. Dan joħroġ mir-rapport tal-Awditur Ġenerali li tpoġġa fuq il-mejda tal-Kamra l-4 filgħaxija. Fir-rapport tiegħu l-awditur jgħid li l-art ingħatat għal 50 sena mingħajr ebda obbligu taħlas mill-kuntrattur għal proġett semi-kummerċjali. Il-proġett issewa 31 miljun euro li 20% tal-kapital inħareġ mill-kuntrattur li qed jopera l-kumpless. L-Awditur Ġenerali sab li l-art intażlet mill-kuntrattur u ngħatatlu mill-Gvern konċessjoni bla kera għal 50 sena biftehim bejn il-kuntrattur innifsu u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Fil-verifika li saret jingħad li l-awditur jistma' din l-art b'valur ta' 17 euro għal kull metru kwadru, waqt li l-awtorità ta' dak iż-żmien li kienet fir-responsabilità politika tal-eks Ministru Nazzjonalista Mario De Marco stmata b'inqas minn 6 euro għal kull metru kwadru. L-Awditur Charles De Guara qal li f'xi każijiet il-qafas tal-kuntratt ma ħaresx b'mod sħiħ l-interessi tal-Gvern fil-futur, dan għax il-konċessjoni ta' 50 sena hija twila wisq u ttellef il-Gvern milli jagħmel reviżjoni tal-ftehim aktar spiss. Is-Sur De Guara jnota wkoll żbilanċ finanzjarju favur il-kuntrattur għal fatt li l-kuntratt ma ħasibx li jista' jkun hemm titjib sostanzjali fit-turiżmu u fl-ekonomija u għalhekk idħul mill-proġett kien ser jikber.